Brillanti Dance. Kull Marta ġima fit-minja u nofs dejjem fuq Pass il-qoddim lejn it-titjib tal-ħiliet fl-industrija tal-kostruzzjoni kien dan il-klim li juża l-President tal-Kamra għal-Management tal-Kostruzzjoni Jesmond Ketkuti b'reazzjoni għal regolamenti proposti mill-Gvern favur l obluku ta' licenzja l kontratturi li jaħdmu fit twaqqih li u l bini Is-Sur Ketkuti għal li regolamenti proposti li bħalissa dej proċess ta' konsultazzjoni dwarhom huma ta' bżon biex ikun hemm aktar infurzar u responsabilta' l-organizzazzjoni tal-kontratturi hija waħda mill-prioritajiet għax ma jkollekx il-kontratturi li qed joperaw is-settur hemm barra li huma irregolati kif suppost, mela allura il l-affarijiet l-oħrajn, il regolazzjoni tal-ħaddi, ma jiswa xej, di, hija pass pozittiv. Tal-istess fema hija l-Kamra tal-Kummerċ li wkoll laqgħet b'sodisfazzjon il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar ir-regolamenti proposti għas-settur tal-kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli għalet li l News li din ir-riforma se tkompli s-saħħar ir-regolamentazzjoni għas-settur tal-kostruzzjoni fil li żid il-kwalità tax-xogħlijiet ninsistu dwar l-importanza il-li kull min jahdem fil-settur ta' kostruzzjoni jieġi licenziatu għalura. Eddin nħarsu lejn din il-proposta b mod pozittif l-importanti huwa il-li jisir infur ta' jebtaħha. Ijas premiet is sodisfazzjon għal-fat li seddaħlu kol multi għal-dawk li web għasom u li fċerti ċirkostanzi tista Saħansi sitrat tiġi revokanta l liċenzja importanti il-li għal-dawk il ma jkunux edin jo tembra u Mal-li importanti il-li IWA multati u iktar u iktar, iktar importanti il-li tit il-liċenzja. Għalli beckin kunu edin, inkomplu nisset jaw, eh, il-prassi importanti il-li bżon biex dan nisset tur verament javvanza l-qoddim u jimxil l-qoddim kif emżon. Intant il-President tal-Kamra l-Management tal-Kostruzzjoni faħħar il-fant li wara dan il-pass se jtieħdu kol passi biex l-industrija tal-Kostruzzjoni tkompli t-ġi regolamentata eventualment il liġenzja tal-kontratturi u dan għen konferma li il-Ministru Zrinzo, zaqqa soppardi u li jissa għum bat għara għajkun imis il-regolizzazzjoni tal-ħaddima fil-settur. Fasċa ta' ħaddima ġifiri li fil-prezent għadhom regolarizzati, regolarizzati, għallura pratikament laqqa jistaw u l-upscaling taħħom. Minnaħa ta' ħamar ta' sportelli n-nuntat u li minnkeja dan il-proċess ta' da konsultazzjoni pubblika imbeda biss ftit tal jimilu il-gvern diġa għamil eżerċizzju ta' dialogu soċjali ma' soċiali, anki ja l soċjali anke għabel din il-publikazzjoni. Konsultazzjoni għaddejem importanti ħafna li nistanajtu ukoll bħala Kamra tal-Kummerġ li il-konsultazzjoni maħna fuq dan is il settur e, ila illi bdit ma' bdiċ issa illi ħarriċ il-dokument għal-konsultazzjoni pubblika, però kienem konsultazzjoni koll konsultazzjoni għabel li dan huwa il-mod ta' kif wieħed għandu jkompli jaħdem sabiex nassiguraw kwallun kwalunkwe proposta li tkun qiegħda titressaq tkun waħda li hija tajba. Il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika jgħala fl-21 ta' April.